Raġel ta' 36 sena mill-Imtar qiegħed isofri minn ġrieħi serji wara li għal xi raġuni tilef il-kontroll tal-karozza li kien qed isuq tat-tip Seat Ibiza u ħabad ġo siġra. L-inċident seħħa l-ħabta ta' 8:15 tal-ġimgħa filgħodu fil-limiti tal-għajn il-kbira s-Siġġiewi. Fuq il-post issejħu membri tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku li permezz ta' ambulanza ħadu lir-raġel l-Isptar Mater Dei għall-kura. Għal xi ħin it-triq ingħalqet tat-traffiku. Mara ta' 36 sena minn Ħażabbar qed issofri minn ġrieħi gravi wara li ħabtet bil-karozza ma' karru li kien wieqaf fil-ġenb tat-triq f'Ħal Tarxin. Kawża ta' dan il-karozza nqalbet. L-inċident seħħa l-ħabta ta' 6:20 ta' filgħodu fi triq id-dejma. Fuq il-post ġiet imsejħa ambulanza li ħadet lil mara l-Isptar Mater Dei. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.